L-importanza li jkun hemm bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja li l-ekonomija toħloq impjiegi li jħallsu tajjeb u li l-ħaddiema ma jħallux il-partiġaniżmu politiku jifridhom kienu enfasizzati mill-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella f'messaġġ li xandar il-ġimgħa wara nofsinhar. F'din l-intervista li saret bħala parti mill-attivitajiet li l-Union organizzat fl-okkażjoni ta' Jum il-ħaddiem, Vella tkellem dwar l-impatt tal-pandemija, id-dialogu soċjali f'Malta u x-xejriet ekonomiċi li qed qajmu tħassib dwar il-COVID-19 u sostna li l-esperjenza wriet li l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika mhux dejjem tħallew f'libertà assoluta fid-deċiżjonijiet f'ċirkostanzi fejn l-ewwel telgħu il-każi u mbagħad ittieħdu l-miżuri. Awtoritajiet tas-saħħa pubblika mhux dejjem kellhom manu libera biex jieħdu d-deċiżjonijiet huma u naħseb li hemmhekk il-gvern messu mexa aħjar ħalli ovvjament din is-sitwazzjoni kienet tkun tista' tkun ikkontrollata wkoll aħjar. Joseph Vella esprima tħassib li mhux qed ikun hemm bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja, iżda hu importanti li bħala pajjiż verament ikollna politika li tassigura li l-ekonomija qiegħda hemm mal-bniedem u mhux bil-kontra. Rridu naraw li allura l-ħaddiema tagħna jkunu jistgħu jibbilanċjaw il-produttività tagħhom fis-suq Malti tax-xogħol ma' dawk li huma responsabbiltajiet ta' ġenituri. Mistoqsi dwar studju li dan l-aħħar wera kif 40% tal-ġid f'Malta jinsab għand l-aktar 5% sinjuri tal-popolazzjoni fil-waqt li l-ifqar nofs tal-popolazzjoni għandhom biss 12% tal-ġid tal-pajjiż u qal li dan jikkonferma kemm il-ġid mhux qed jasal għand kulħadd. Il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers irrefera wkoll għat-tfassil tal-politika l-ġdida dwar ix-xogħol u sostna fuq il-bżonn li din tixpruna ekonomija ta' kwalità mhux tal-kwantità u cheap labor. Importanti wkoll li naraw li nieħdu ħsieb li l-poplu tagħna ma nġibuhx robots kemm sa nipproduċu biss, però f'din il-politika rridu naraw li nibbilanċjaw dik li hija li ngħidula il-work-life balance. Dwar l-azzjonijiet industrijali fis-settur tas-saħħa, Joseph Vella ċara li din kienet l-unika triq li kien fadli l-Union wara li l-Gvern ma kienx interessat isib soluzzjoni madwar mejda fil-waqt li refera l-kwistjoni tal-ħaddiema ta' steward. Mistoqsi dwar l-iskandli ta' korruzzjoni u tixħim li ħarġu fl-aħħar sena, Vella qal li dawn qed inaffru l-investiment barrani u magħhom qed ibatu l-ħaddiema għax qed jitilfu opportunitajiet ta' xogħol tajjeb. U fl-appell tiegħu għal din il-festa, il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers appella biex il-ħaddiema jieħdu t-tilqima kontra l-COVID-19 ħalli jgħinu lil pajjiż jibda ġej għan-normal fil-waqt li appella wkoll għall-għaqda.